Mela, ħantikom spiegazzjoni fuq il-bracket. Eżempju, di bracket li x'tagħmel free floating ceiling. Bażikament di tintrabat mal-ħajt, tagħmel profile tal-gypsum board, tagħmel is-sunproofing biex tiżola il-kamra li għandek eżistenti qed tibni ħajt ieħor, saqaf ieħor bażikament, ikollok free floating ceiling. Tifhem? U b'hekk inti ta' fuqek la inti qed imur qed iddejjaqhom u qed tiżola ikoll il-flat ta' fuqek. Dik li qed tinnaħa biex tibni kamra ġo kamra. Eżatt, qed tibni kamra ġo kamra. Din hija bracket tal-ħajt l-istess. Tweħħel il-bracket mal-ħajt, tweħħel il-profile biex ma jkollokx vibration bej il-ħajt eżistenti li għandek mal-profile li ħad tagħmel. Bażikament tkun qed tneħħi il-vibrations minn kamra għal kamra l-istess, tagħmel is-sunproofing u qed tibni kamra ġo kamra imma din bracket hija dedikata għal ħajt. Mbagħad għandna għal tal-art. Tal-art hemm differenti, hemm ir-rubber, hemm il-cork u hemm combination rubber and metal. Dawn huma jekk ħad tagħmel is-serratizzi, dawn użawhom iktar għal broadcast studios, tagħmel is-serratizzi u mbagħad tagħmel dit tip ta' art b'żewġ MDFs fuqha bir-rokul minn taħt biex inti tagħmel l-art tkun raised flooring u tkun tista' taddi l-cables u tista' taddi s-servizzi li għandek bżonn. Jekk inti ikollok bżonn ma jkollok bżonn tagħmel bis-serratizzi, tista' taħdem jew rubber jew cork u titfa' l-MDF direttament fuqu qed tifhem u tagħmel l-istess ħaġa, l-istess proċedura imma tkun eliminajt il-serratizzi tal-injam.